L-imħabba l-arti viżiva waslet lil Lewis Vert u l-Helen Cavarra biex jiżżewġu u tul ħajjithom komplew jiżviluppaw talenti tagħhom fl-arti mhux biss Malta imma anki barra minn xtutna. Lewis qatta 18-il sena jaħdem tripli u ġie influwenzat ħafna mill-ambjent li kien qed jgħix fih. Kwadri artistiċi li jesprimu l-kultura Libjana bħal swieq, fortizzi, toroq dojoq, bejjija u mużiċisti huma fost ix-xogħlijiet li qed jindwerew fil-berġa tal-Italja l-Belt. L-arti ta' Helen turi l-interess li kellha n-natura u pinġit bosta pjanti u fjuri indiġeni fil-bliet madwar Tripli. Dan l-interess kompla jikber fi gżiritna u Helen dokumentat aktar minn 300 pjanta u fjuri indiġeni ta' Malta li nġabru l-biċċa kbira fis-sebgħinijiet. Maris Kassar, it-tifla ta' dawn iż-żewġ artisti, xtaqet li tfakkar id-dedikazzjoni għall-arti li kellhom omma u missiera. Huma kienu l-iskola ta' arti wara l-gwerra, kienu taħt Envin Cremona, Caruana Dingli, George Borg, Vince Apap, u kienu veru kellhom bażi tajba. Missieri dejjem jidħol bil-kampanja biex xi sketchbook, ommi dejjem xi fjura żgħira. Għal din l-okkażjoni ġie ppubblikat ktieb dwar l-artisti mill-professur Joseph Paul Kassar li jixħed dawl fuq l-arti moderna f'Malta. Il-kuratur ta' din il-wirja Sur Ivi Borg jiddeskrivi il-kooperazzjoni kreattiva bejn Lewis u Helen. Hemm bilanċ perfett anki fil-palett, ġifieri kuluri li kienu jużaw jaqdu il-kwadru u l-approach tant kien kalm illi ma hemm xejn illi jiżgarra illi idħos violenza fiha. L-aqwa espressjoni bl-Ingliż jekk nistgħu ngħiduha hija an art of escape u the poetry of solitude, il-poeżija ta' solitudni. Din l-esebizzjoni turi t-talenti u l-wirt li ħallewna dawn iż-żewġ artisti Maltin.